Ejwa. One foot on the road. One finger on the road. One hand on the road. One head on the bankina. Bankina bħalista xjajdula bl-Ingliż. Road. Isma, dak ġralu hekk għax mhux imdorri ta'. Jien dawn l-exercises lanqas biss jaffettwawni. Imdorrija bihom. Aħna familja kollha hekk ta'. Id-dadi jħobb iżomm ruħu veru fit u jmur il-każin Malti la piċċess. U jien il-mami mmorru drives għal Marsa Sports Club. Veru nsibuh komdu. Għandek fejn tipparkja u ma kienx ikollna għalfejn noqogħdu nimxu. Qatt mort il-Marsa Sports Club? Ma tantx ikolli ċans imħabba l-grupp. Veru jmissek tmur u tara kemm ikun hemm nies libsin tracksuits faqa. Trid tmur biex tara l-latest tracksuits. Jiena wkoll ta' li laqas jaffettwawni l-exercises għax fil-grupp imdorrin ċalqu. Imxi mmorru ħdejn l-oħrajn. Kont ħanajlek li darba ma ġiex dak li doqqilna iġibilna l-istrumenti ta' u kellna nkantaw kanzunetta mingħajr strumenti. Uwejja, veru! Iva minni ta' cross my heart u niftakar ħriġna u bellaħna lil kulħadd kollha. Illajs! Għawi sħiħ bla mart, errit tex ħajja twila, ibda l-lum kull bislik li tlitu blankwit, l-enerġija li trid, li trid, li trid, l-enerġija li trid, li trid, li trid, l-enerġija biex tikseb suċċess trid taħdem bisħiħ u brida soda biex taħdem fil-films li modella xi ktieb tal-aħħar moda il-bes it-tracksuit biex bla telf ta' żmien għall-eżerċizzji tibda ssib il-ħin biex figura iżżomm bħal figorin ġo armatura trid naqqas mill-pis mill-ikel tqil iżżomm ftit lura biex l-ambizzjoni tibdel f'realtà Titsagrifiċċju naqra volontà Jekk inti xtieq qawwi u sejf bla mart errid tex ħajja twila tibda llum kull biss li klit li tibda klit l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija Il-bes it-tracksuit biex bla telf ta' żmien Għall-eżerċizzji tibda ssib il-ħin Jekk inti xtieq qawwi u sejf bla mart errid tex ħajja twila tibda llum kull biss li klit li tibla klit enerġija li trid li trid li trid l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija jekk inti xtieq qawwi u sejf bla mart errid tex ħajja twila tibda llum kull biss li klit li tibla klit l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija jekk inti xtieq qawwi u sejf bla mart errid tex ħajja twila U għala ħalik mill-esperimenti.
Diki? Et nagħmel daqsxejn mistura biex nadda fl-arja ħażina li hawn ġew. La mressu x'noħorġu barra. Kemm ħelu da, bħal dak li qallu barra, mhux arja ħażina hemm, pollution tarmac plant power station. Ma tqabbadni nervi kbar. Aħjar ma tkomplix niġġes l-arja b'dak is-sigarett. Ħallini. Ara, x'kienet tobra ma millu? Għax il-professur għalli li għandi bżonn l-exercise. Diki? Opportunità ta' deb li tarma darek billi ġemma it-tappijiet ta' xarba favorita tiegħek Fizzi. 1000 tapp jissarfu ma' keychain, 10,000 tapp jissarfu ma' ashtray, 50,000 tapp jissarfu ma' beach bag, fil-waqt li għal kull miljun tapp tieħu kaxxa Fizzi b'xejn. Dan minn barra diversi oġġetti oħrajn utli għad-dar. Mela ġemma u t-tappijiet tal-Fizzi mill-lum. Din l-offerta hija miftuħa għal din il-ġimgħa kollha. Fizzi, ix-xarba rinfreskanti li tarmalek darek. Lesta, ġalesta? Iva, 10 liri. 10 liri. Vista privata. Il-labra ma tħossix imma l-kont. Situation vacant. An old established and reputable firm requires the services of a female clerk typist, knowledgeable in shorthand, telex, word processor and general secretarial duties. Preference will be given to ACT students of the Sacred Heart Convent, Slema, St. Dorothy's Convent, Mdina and St. Joseph's School, Slema. Tas St. Joseph bla tal-bajda u tas kejja l-oħra m'għandhomx għalfejn japplikaw. Teacher, leave them kids alone. Nselmilkom u nilqakom għal din ir-rokna imħejja għalikom il-Ministeru tal-Finanzi illi lan tagħha hu illi tgħin il-pubbliku Malti jagħmel użu aħjar mill-finanzi tiegħu. Aktar il-qoddim f'din is-sensiela ser nagħtu ħarsa lejn l-investimenti, xiri ta' isħma, rati tal-kambju u ħarsa ġenerali lejn l-ekonomija dinjija. F'dan l-ewwel programm f'din is-sensiela ser nagħtu ħarsa mill-qrib lejn il-flus Maltin. Qed nisimgħu ħafna tgergir dwar il-flus il-ġodda għaliex ħafna nies qed jgħidu li dawn ma jintarfux. Aħna naħsbu li dan huwa tgergir eżaġerat u bla bażi, però xorta waħda sejrin nagħtu pariri prattiċi u sempliċi biex il-pubbliku jaraf dawn il-flus. U nibdew mill-mils. Dawn jintarfu mill-ewwel għax bil-pizzi. U hekk jew bekk it-2 mils u 3 mils tistgħu tarmuhom għax ma jintużaw għal xejn. Il-5 mils tintuża biss meta tmorru tixtru ħobża żgħira 5-5 jew meta tirkbu fuq tal-linja 3-5. U hawnhekk fuq tal-linja aħjar ikolkom eżatt għax inkella il-5 mils bye. Naddu issa l-1 cent. Dan jintaraf mill-ewwel għax tarram. Ma nafx għalfejn tarram imma tarram. It-2 cents għadha mill-qodma, mela allura mhix mill-ġodda, mela allura minn tox gergru fuqha mela tajba. U naddu issa mela għal 5 cents u 10 cents. U għaw jibdaw il-problemi. Issa ngħiduha kif inhi. Bej 5 u 10 hemm differenza kbira. U biex ma tarrafx lampuka mill-granċ, vera titkun ċuċ skużi l-espressjoni, però aħna biex xorta ngħinu lill-pubbliku ser nagħtu dan il-parir. Sejbu paperclip jew molla bħal din. Aqbdu biex tej 5 cents jgħat hekk. Għamluhom flimkien u daw flimkien mela ġew għal valur totali ta' 10 cents, 10 ċentesmi. Mela issa fil-but għandhom biss bċejjeġ ta' 10 cents. Hawnhekk tajjeb li nżidu li llum
b'5 ċentesmi ma tixtri xejn laqqas biċċa gazzetta lokali għax kollu lew, imma din inħalluha. Naddu għalhekk għal 25 cents u għal 50 cents, magħrufin aħjar mill-pubbliku bħala l-5 xelejni u n-9 lira. Hawnhekk taħsbu li ser ngħidulkom biex tpoġġu biex tej 25 ċentesmu flimkien biex jagħmlu 9 lira. Le, għax inkella jista' jiġri l-każ illi tmorru biex ittellaw 9 lira jew inkella biex tej tal-25 ċentesmu. Biżball ittellaw biex tej tal-5 cents għal valur totali ta' 10 cents u pereżempju lil tal-grocer flok 9 lira. It-tuħ 10 cents dan ma jindunax u jmur minn taħt. U aħna ma rridu li jbati ħadd. Mela, il-parir tagħna huwa dan. Qabdu l-biċċiet tan-9 lirat, il-50 centijat, u magħhom waħlu labra tal-inxir komuni hekk. Mela issa titfawha fil-but u mill-ewwel kif iddaħlu jdejkom fil-but u tħossu l-labra tafu mill-ewwel li dik hi 50 cents. Kif qed taraw il-pariri tagħna ma jnefqukom flus u ma sempliċi ħafna. Naddu issa għall-lira. Ħafna qegħdin igergru għaliex ma ħallejniex tal-karti. Issa aħna ħassejna illi billi l-lira saret ittirlek malajr, jekk nagħmluha tal-metall forsi ttirlek anqas malajr. L-iżball li saru hawnhekk ikolli nammetti li kien hemm xi bravu ħabib tal-MOS illi ddeċieda li fuq il-lira jagħmel asfur itir. Imma din inħalluha wkoll. Qabel nagħlaq nixtieq li nagħti pariri wkoll li n-nies għandhom joħorġu magħhom flus adattati għall-okkażjoni u mhux toħroġ bil-but jew portmoni minn l-imbarazz. Pereżempju, jekk sejjer il-qoddis tal-ħadd u m'intix minn dak li tħobb tagħti ħafna, m'għandekx għalfejn toħroġ aktar minn 10 cents li ma tmurx biżball taqbiżlek xi 9 lira fil-kopp u jibqa' jisobikom rok kollu. L-istess jekk int sejjer għand professjonist, għand tabib jew avukat, iż-żar m'għandekx tridhom inqas minn fajver kollu żejjed. Hawnhekk nagħlaq din ir-rokna tal-lum, nixtieqilkom ħafna ġid u nixtieqilkom ukoll illi intom u l-flus li għandkom tgħixu ħajja tajjena flimkien. Hello? Hello, hemmhekk ġew Kamenzuli? Le sorrom number. Okay, bye. Bye, darling. Dak għalfejn darling, ta' Jekk ma nafx ismu, xi tridni ngħidlu x'kull waħda. Nilqakom hawnhekk għad-disa ġimgħa minn xatt il-baħar fejn qegħdin nassistu għal din l-isfida kolossali illi dawn iż-żewġ għawwiema Maltin qegħdin jagħmlu fil-baħar. Ħafna nies qegħdin jistaqsuna imma dan sport jew ġen. U biex jgħinna nwiġbu din il-mistoqsija, illum għandna magħna lill-professur tal-psikoloġija li żgur m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni magħkom eżisti l-spettaturi minħabba li rajtuh kemm il-darba fuq it-television. Fil-fatt profs, grazzi tal-li għoġbok tilqa' din l-istedina tagħna. Il-pjaċir tiegħi li nidher speċjalment meta nkun naf li qiegħed f'xandira diretta. Profs, allura x'taħseb li hija l-motivazzjoni li qiegħda ġġiegħ lil dawn l-awwiema jagħmlu dak li qed jagħmlu? Ħankun kemm jista' jkun konċis u preċiż għal din id-domanda għax naf illi f'interventi bħal dawn il-ħin dejjem huwa l-għadu tagħna. Bla dubju ta' xejn, dan ir-razza umana, ċoe l-bniedem, dejjem ħass il-ħtieġa li jsib l-oriġini tiegħu. Jiġifieri illi jerġa' jsir ħuta. Dan l-isport barra minn Malta, fażi mit-taħriġ illi l-atleti kollu, huma jkun iridu jgħixu bil-fors f'ambjent ta' akkwarju. U mhux tal-li hekk tal-li juruhom sensiela ta' filmati minn pereżempju The Man from Atlantis, Tentacles, Octopussy, Jaws, il-1, il-2, il-3 u il-4, Lorca the Killer Whale, The Last Shark u diversi ritratti u stampi ta' ħut. Dan għaliex jagħmluh? Dan jagħmluh biex fis-subconscious tagħhom irabbulhom hekk msejja bħala il-fish syndrome. Issa fejn tista' taqblek din il-fish syndrome? Tista' taqblek fit-triq, id-dar waqt li qed tara xi programm televiżiv, tista' taqblek